attakki fuq il ġudikatura u attakki partiġani. Il-ħad fil għal dar-bohra Roberta Bela s-sebaħi attakka l-Maġistrat Marsen Farruġa -ja u l-ħidma taħħa karatteristika issa komuni minnaħta tal l-Prim Ministru f'dak il ġim sejja mill l-esperti pala assassinju tal-karattru sistematiku. Wara li l-Magistrat tal et l-inkjesta Magistrija brabta mal-mewt ta' ġampol Sofija minn l-mesċej laburista saħa li kienet seddum xħar jħor fuq medja tal-Partit tal-Lejbera bela kompla jisħaq fuq il-gidba tal-istensjoni tal-inkjesta. F'nifsu jħet il li u għajħal il-ġustizja taħdem serenita u fuq tiħor il-kellek domen mux beħsib ninu qot nitkellam fuq kwistjoni ta' dawmin jew estensjonijiet il-fatti jemmek u maċari nkjesta li ħadet madwar 8 xur, ftit inqas minn 8 xur, biex inħalqet il-fema ti għajja ċar jemmek kalla qabel l-estensjonijiet u dawk il-li u Il-maġistrat ħadet il-terminu ta' 60 ġurnata, motili l-estensjoni, t-tini estensjoni, il-tilet, tini estensjoni il-rabba l-ħames estensjoni, kellek situazzjoni li kellek dewmin. Fil-waqt li għammetta li r-roti tal-ġustizja għet id għazel li ma li l-Magistrat Marsen Farru ġaw falla u kol mill-li jisemmi jekk kull se jkun għet jippublika l inkesta maġisterjali pal u kemm-il darba u fl-ħarjim farfara fuq l-Avukat Ġenerali appena l-avokat ġenerali ta' d-dili dak il-rapport jien senkun publikaħ minnu fiħ. Kif jieġi fideja jien senkun publikaħ minnu fiħ. Na fil-waqt illi s-sok ta' blatta ki fuq il-partij nazjonalista wara il-li għal seba xoru nofs wassal l-appell ta' ġenituri raba uħbib -uh ta' ġampol Sofija għal-lajta ta' l-inkjesta publika bil ministru jattakka l-oppozizjoni għal talbet l-komissari għall standards jinvestigaħ sabiex jaraw minnejn kienet iġi informaz dwar l-inkjesta maġisterjali fatt illi minnkeja kollox qabel għadu għet jahbi dwaru li sissa għadu mux informat mill avukat ġenerali Viktoria Butiġiċ kontra kull etika. L-informazzjoni kollha li kelli kienet waħda li kienet għan. Għifiri minn informat ma tistax tejdinna jew ma triċ tejdinna. L-informazzjoni li inatat li li kienet waħda leġittima. Dew jiproteġu l-establishment. Tant dew jiproteġu l-establishment li l-ewel ħagħal għamlu meta ħadna l-pożizzjoni ferma u ċara, kienet li rrapportaw l ministru tal-Ġustizzja u lili u fetħu investigazzjoni kontrina u ddim il-Kummissarju għall standards Sa tibqa' ma tgħidilniex minn informak Prim Ministru, lil min Prim Ministru. Finalment tkellem ukoll dwar il-kriżi nazzjonali tal-Provvista tal-Elettriku f'Malta u Għawdex fejn minajr ma uffra ebda serħan il-moħu għasa il situazzjoni jissa tinsab taħt kontrol madra kollu memx garanzija li dawl mux laq minnħabba sħana il-situazzjoni ta' daw lissa tal-provvista ta ġiet ripristinata madwar il-gżira u ma jfisser xejn għaliex l-na' sejat ta' pressjoni fost oħrajn minħabba t-temperatura għolja ħafna li hija mistennija fis-sigħat li ġejjin. Filwaqt li ammetta il sitwazzjoni dwar il-manutenzjoni tal-kables tal-elettriku il-gvern ilu jafbija għal-aktar minn ħames snin. Iżda saħaq li l-sfida waslet foġru l-lum għal sajridu jridu jamlu